Insellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment lil morda u l-anzjani u l kull min qiegħed jissieħeb magħna f'dat talb tal-quddiesa illum, il-5 ta' Lulju. Jiena Dun Hector Sherry, kont magħkom drabi oħra diġà nagħti s-servizz pastorali tiegħi kemm fl-Università bħala għalliem kif ukoll fil-parroċċi tal-Ħamrun Kunġizzjoni u anki fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'dawn il-ġranet bosta saċerdoti qegħdin jiċċelebraw l-anniversarju mill-ordinazzjoni tagħhom saċerdotali kif anki qedtilkom ġimgħa ilu 8 sħabi u jien għamilna l-anniversarju tagħna l-ħadd li għadda 30 sena. Illum ukoll u f'dawn il-ġranet hemm gruppi oħrajn, illum niftakru b'mod speċjali fl-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmili u flimkien ma' sħabu qegħdin jiċċelebraw 32 sena mill-ordinazzjoni tagħhom. Nitolbu ħafna għall-qdussija tas-saċerdoti u għall-vokazzjonijiet. Qed norfd il-quddiesa b'suffraġġju tar-raġel anzjan li miet madwar ġimagħtejn u nofs ilu. Niftakru fih u fil-mejtin kollha tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min uħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna uliet id-dawl. Għamel qatt iżjed ma jaħkmuna id-dlamijiet tal-ħażen. Imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Abram kellu 100 sena meta twelidlu ibnu Iżak u t-tarbija kibret u nfatmet. U Abram għamel ikla kbira f'jum il-ftim ta' Iżak. U Sara lemħet lil bin Hagar l-Eġizzjana dak li kienet wildet lil Abram jilab ma' Iżak bina. U qalet lil Abram: keċċihom il-barra lil din il-qaddejja u l-bina, għax m'għandux bin din il-qaddejja jaqsam il-wirt ma' ibni Iżak. U din il-ħaġa m'għoġbot xejn lil Abram minħabba ibnu. U Alla qal lil Abram: la tinkwetax għaż-żagħżugħ u għall-qaddejja, kull ma qaltlek Sara isma' minn kliema, għax b'Iżak jissemma nislek. U bin il-qaddejja wkoll nagħmel minnu ġens għax hu nislek. U Abram bakkar filgħodu qabad il-ħobs u żaq ilma u tom lil Hagar. Edomla fuq spallejha u bata bit-tifel magħha u telqet tiġġerra fid-deżert ta' Bersaba. U meta ntemm l-ilma taż-żaq telqet it-tifel taħt waħda mis-siġar. U marret toqgħod biswitu daqs tefa ta' qaws il-bogħod għax qalet: ma rridx narah imut. U kif kienet bil-qiegħda biswitu qollit leħenha u bkiet. U Alla sama leħen it-tifel u l-anġlu ta' Alla sejjaħ lil Hagar mis-sema u qalilha: x'għandek Hagar? La tibżax. Alla sema leħen it-tifel minn fejn hu qiegħed. Aqbad it-tifel
u għamel il-qalb bih għax jien se nagħmlu ġens kbir. Imbagħad Alla fetħilha għajnejha u rad bir ilma u marret u mliet iż-żaq bl-ilma u sqiet it-tifel. U Alla kien ma' żagħżugħ u dan kiber u kien jammar fid-deżert u kien jinqala għal qaws. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw u mid-dwejjaq tiegħu kollu ħelsu. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżaw minnu u jeħlishom flimkien isma' mulej lajta tal-fqajjar. Ibżaw mill-mulej għad-disin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu flimkien. Isma' mulej lajta tal-fqajjar. Ejjew wuliedi isimgħu lilu. Jiena l-biża' tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kull risq. Flimkien isma' mulej lajta tal-fqajjar. Għax ritu il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin. U tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu qliel wisq. Ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U nfexxew jgħidu u jgħidu: aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla? Ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien? Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira. U xjaten talbu ħafna lil Ġesu qalulu: jekk toħroġna ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru qalilhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer. U l-merħla kollha inxteħtet mill-loli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn għala li mxajtna. U l-belt ħarġet bi ħġara għal ħdejn Ġesu u kif rawh bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kif ħafna jafu dil-quddiesa tkun iċċelebrata mill-kappella tal-Madonna ta' Manresa jew San Kalċedonju fil-Kurja ġewwa l-Furjana. U forsi ftit japprezzaw il-fatt li inti u dieħed il-Kurja mill-bib prinċipali fuq il-bib hemm iġbija tal-Madonna bit-tarbija Ġesu f'idejha u hemm il-kliem miktub Venite fili audite me, ġifier ejjew uliedi isimgħu lili. U propju dal-kliem li hemm fuq il-bib tal-Kurja huwa meħud mis-salm responsorjali li aħna tlabna llum. Ejjew uliedi isimgħu lili. U wieħed jifhem għaliex bosta sekli ilu xi ħadd għażel dak il-kliem fuq il-bib prinċipali, għaliex dal-post
bejn is-seklu 18 u nofs is-seklu 19 kien post tal-irtiri immexxi mill-Ġeżwiti. U mbagħad f'nofs is-seklu 19 sar seminarju għal madwar 120 sena. U għalhekk il-kliem ejjew uliedi jisimgħu lili jagħmel ħafna sens fuq il-bib ta' post bħal dan fejn dak li jkun qiegħed hawnhekk biex jitlob biex jirrifletti fuq is-sejħa ta' Alla fuq dak li Alla jrid minnu. Imma dal-kliem jgħod għal kull wieħed u waħda minna. Ejjew uliedi isimgħu lili. Il-mulej qed jistieden lilek u lili biex aħna nersqu lejh. Ma nibqgħux fejn aħna, nersqu lejh. U hu qatt ma jisfurzana, jistedinna nersqu lejh biex imma mbagħad niftħu widnejna beraħ u nisimgħu lilu, nisimgħu il-kelma tiegħu li hija kelma ta' faraġġ, kelma ta' kuraġġ, hija kelma xi kultant ta' ċanfira, hija kelma li tqawwilna qalbna hi xi sitwazzjoni li ninsabu fiha. Ejjew aħna nilqgħu din l-istedina lil mulej jagħmlilna, ejjew uliedi isimgħu lili. Alla ħares nagħmlu bħal daw in-nies li smajna dwarhom fl-Evanġelju, il-Gadarin. Għalkemm raw miraklu meta Ġesu ħeles żewġ irġiel mix-xitan, għalkemm raw miraklu lil Ġesu qalulu biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Ma nifhimx għaliex jien, għax jekk taraħ jagħmel il-mirakli tgħidu ibqa' hawnhekk, ibqa' magħna, kompli fejja, kompli jeħles, kompli jagħtina kelma ta' faraġġ. Imma daw in-nies lil Ġesu qalulu jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Aħna t-talba tagħna llum hija lil mulej li nilqgħu l-istedina tiegħu meta jgħidilna ejjew uliedi isimgħu lili. Jew nilqgħu din l-istedina jew nersqu lejh u nħalluh iħaddanna, inħalluh ikellimna, iħalluh jagħtina kelma ta' ġid li għandna bżonn f'dan il-mument li fih ninsabu. Ħuti eżis, l-ilma tal-Magħmudija naddafna minn ħtijietna u tagħna ħajja ġdida. Aħna msejħin biex nirbħu l-ħażin u nxandru s-saltna ta' Alla. Nitolbu u ngħidu wara kull talba, tiġi saltnatek mulej. Saltnatek mulej. Alla tal-ħajja, bil-mewt u l-qawmin tiegħu Kristu ibnek ħareġ rebbieħ fuq id-dnub. Eħles il-Knisja minn kull kompromess mal-ħażin, nitolbu tiġi saltnatek mulej. Alla ta' kull żmien, l-Ispirtu Qaddis tiegħek jaħdem sal-aħħar ta' żmien. Ejn lill-gvernijiet ifasslu politika ta' paċi u kollaborazzjoni bejn il-popli, nitolbu tiġi saltnatek mulej. Alla ta' tieba, l-imħabba tiegħek ma teskludi xejn u lil ħadd. Qawwi lil dawk li huma milquta mill-mart u minn kull xorta ta' tbatija, ħalli s-salib tagħhom ukoll ikun ta' fejda għad-dinja, nitolbu tiġi saltnatek mulej. Alla tagħna, kuljum il-poplu tiegħek ifakkar il-mewt u l-qawmin ta' ibnek fl-Ewkaristija. Qawwina bil-ħobbs tal-ħajja ta' dejjem biex ma ngħejjew qatt fil-mixja tagħna lejk, nitolbu tiġi saltnatek mulej. Nitolbu għall-qdussija tas-saċerdoti kollha u għal aktar vokazzjonijiet għal dan nitolbu tiġi saltnatek mulej. U Alla aħna ma nafux kif għandna nitolbu ma l-Ispirtu Santu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna u jagħtina l-qawwa biex nagħmlu r-rida qaddisa tiegħek kull meta aħna nilqgħu l-istedina tiegħek meta tgħidilna ejjew uliedi isimgħu lili. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifwil glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, inti jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna il-frott tagħhom. Għamel li s-servizz tagħna ikun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Xieraq tas-sow li nroddulek ħajr. Tajjeb u sewwa li nsebħuk mis-Sir Qaddis għax int waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' l dejjem u tammar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt il-ħlejjaq tiegħek biex timlihom b'kull barka u tenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu qtajja blaqat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla qiegħda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejjaq kollha tal-art li bleħinna jfaħruk nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Infaħruk mis-Sir Qaddis għall-kobor tiegħek, għall-erf u l-imħabba li bihom int għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu f'idejk id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha, ħalli jaqdi lilek waħdek, ħalliq tiegħu u jsaltan fuq il-ħlejjaq kollha. U meta ma qatx għar-rieda tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, int ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawwimthom jistennew is-salvazzjoni. U int mis-Sir Qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U wassal il-bxara tajba tas salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' mħabtek talilu nnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet eret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma lieh li mietu l-xox talina min għandek missier fuq dawk li jemnu bagħad bħala l-aqwa don l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u id-demm ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li hu bħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek mis-Sir Qaddis
u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. U huma jieklu ħal-ħobs birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol ħal-kalċi bl-imbit ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluh fil-lemin tiegħek. U aħna nistennewh jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-demm tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tjieba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispirtu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu din l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar mulej fil-qaddej tiegħek Harry Mallija u f'dawk li mietu fis-sliem ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-koll uliedek Missier Ħanin Atina li mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin tiegħek, inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħlejja kollha meħlusa mit-taksir ta' dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi.
Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija il-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, li llum għalilna ejjew uliedi isimgħu lili, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna. Ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikhkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lil Alla. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesut li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħabżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbierka inti fost in-nisa,
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità, Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu,
frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfridna d-dumietna palma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob Togi għalina. ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe
Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.